It-tnejn filgħaxija l-Parlament beda jiddiskuti żewġ abbozzi ta' liġijiet relatati ma' xulxin li permezz tagħhom l-ugwaljanza ser issir jett waqt li se titwaqqaf kummissjoni awtonoma dwar id-drittijiet tal-Bniedem u l-ugwaljanza. Il-konsulent legali Ssir Dritt spjegat li l-abbozz ta' liġi dwar l-ugwaljanza se jipprojbixxi d-diskriminazzjoni, jippromovi l-ugwaljanza u jħares lill-bniedem fiktar oqsma tal-ħajja. Il-liġi tidentifika karatteristiċi bħas sess u reliġjon fost oħrajn. Għandi dritt li naċċessa pereżempju servizz ta' saħħa ma nistax niġi diskriminata għax jiena mara jew għax għandi ċertu età. Hija dik il-livell ta' protezzjoni fil-prattika li qed nippruvaw nimplementaw. L-abbozz ieħor se jwassal għat-twaqqif ta' Kummissjoni Awtonoma għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza li se tieħu post il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza. Il-Kummissjoni se tkun istituzzjoni nazzjonali li l-Kummissarju tagħha se jkun elett mill-Parlament b'żewġ terzi tal-Kamra biex jassigura li ma jkollhax taqsam ma' ebda gvern. B'dan il-mod il-Kummissjoni se twieġeb biss lill-Parlament. Il-Kummissjoni se tkun assiss fuq il-Gvern f'dan il-qasam u se tkun tista' tagħti rakkomandazzjonijiet u l-fehmiet tagħha wara li tisma' każijiet ta' diskriminazzjoni u ksur ta' dritt għat-trattament indaqs. Tista' tagħti miżuri biex terġa' tirrimedja s-sitwazzjoni fejn hu possibbli. Jekk pereżempju inti ġejt imkeċċija, ir-rimedju jista' jkun li terġa' tingħata xogħolok lura jekk inti ġejt diskriminata minħabba karatteristika tiegħek. Fejn dawn il-miżuri ma jkunux possibbli u tkun ħsara lill-vittma, il-bord jista' jimponi il-ħlas ta' danni, inkluż ta' danni morali, li fil-liġi Maltija għadhom sfortunatament l-eċċezzjoni iktar mill-norma. Fil-kuntest ta' danni morali qed nillimitawha minħabba mill-ġdid il-fatt li hija kunċett ġdid tal-liġi Maltija għal 10,000 euro. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis qal li ż-żewġ abbozzi għaddew mill-għarbiel tal-Kummissjoni Venezja. Qal li l-ħidma fuqhom damet għaddejja 5 snin sabiex il-Gvern ikompli jaħdem għal iktar ugwaljanza. Qed immorru oltre minn dak li għamlet l-Unjoni Ewropea biex niġu best practice fejn jidħol l-ugwaljanza u fejn jidħol l-infurzar tal-ugwaljanza kontra id-diskriminazzjoni. Neħdu pjaċir ukoll li l-Kummissjoni Venezja tatna l-okej li l-istrutturi tagħna huma strutturi mill-aħjar li nsibu fil-pajjiżi Ewropew għaltinna mexxu wara li aħna stess tlabni għal parir. Jiġifieri dan huwa gvern li wettaq il-manifest tiegħu li jemmen fl-ugwaljanza u li fejn bżonn jiċċertifika x-xogħol tiegħu anke minn entitajiet bħal huma l-Kunsill tal-Ewropa u l-Kummissjoni Venezja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.